L-għada tal-miliet ittappan b'inċident li sarraf fil-mewt ta' raġel li waqa' erba' sulari f'San Pawl il-Baħar. L-inċident seħħ għal-ħabta ta' 6:30 ta' filgħaxija fit-triq il-Kurazza, San Pawl il-Baħar. Fil-fatt kien f'dak il-ħin meta l-pulizija kienu informati li kien għadu kif seħħ inċident u li għal daqstant kien hemm bżonn l-assistenza tagħha. Ir-raġel li tilef ħajtu f'dan l-inċident huwa Ukren u għandu 43 sena u jgħix il-Mellieħa. Għalkemm fuq il-post marret ambulanza u kif ukoll il-pulizija, ir-raġel sfortunatament kien ċertifikat mejjed fuq il-post. Mhux magħruf jekk ir-raġel kienx qed jagħmel xi xogħlijiet fil-post minn fejn waqa' l-erba' sulari, li skont informazzjoni tal-pulizija jidher li hija blokka ta' appartamenti. Skont l-informazzjoni li ngħatajna ir-raġel waqa' minn fuq il-bejt, għalkemm l-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin biex ikun stabbilit x'wassal għall-inċident. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Assa Natasha Galja Xiberras li ordnat li ssir inkjesta u ħatret diversi esperti sabiex jassistuha.